Il-numru ta' turisti li zaru pajizna l-btala flulju li għadda kważi laħqu l-274,000 fil-waqt li l-għat li għatta u f'pajizna għabbeż iż-żewġ dan ħareċ minn ċifri tal uffiċċ Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO li, li koll l spizza tal-turisti f'pajizna laħqet il-275 miljon euro fil-waqt li nefqa ta' kull turist tal-kull lejl f'pajizna laħqet medja ta', la ta kważi 121 euro. l ufficio Nazzjonali tal-Istatistika nota koll li fl ewwel seba xur ta' sena il turisti li ġew f'pajizna laħqu kważi miljon 169.000 fil-waqt li total tal-jilim għattajn f'pajizna laħqu 8 miljun u 300.000 lejl. B'kollox fl ewwel seba' ta' tas-sena, in-nefqa ta' turisti f'pajjiżna laħqet kważi 971 miljun euro. L-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika qabel ukoll dawn iċ-ċifri ma' dawk tal-2019 meqjusa l laqwa sena għal-turizmu f'pajjiżna. Fil-fatt Flulju pajjiżna ttira kważi 90 fil tat-turisti li ġew fl Flulju tal-2019 biex bekkom plejġi konfermat l-irkupru b'saħħtu ta' dan is-settur wara l-pandemija. L-attalji li mqattejn f'pajjiżna Flulju tal-2022 u kol il-kupra tajjeb ħafna meta mqabbel ma dak tal-2019 e kif intlaħqu 94% tal-iljeli fl tal-2019. L-akbar il-kupru ta' turisti fl kien fost dawk li għandhom sa' 24 sena f'din il-kategorija sa' ħan sitra ċifri tal-2019. Awnek fil-waqt li fl tal-2019 ġew kważi 49.000 turist, fl ta' din is-sena ġew f'pajjiżna l fuq minn 100.000 turist f'din il-faxxa teta. Il-numru ta' turisti li żaru pajjiżna mhux għal raġuni ta' u koll tajjeb fl tal-2022, meta mqabbel ma l fl-2019. F'din il-kategorija pajizna t-tira 95% turisti tal-2019. ta' dawk li għazdu jżuru l pajizna l-raġunijiet ta' negozju jew xol, laħqu aktar minn 9% tal-att tal-2019.